480,000 euro sarfu f'investiment ta' rinnovar, manutenzjoni u tisbieħ f'erba' binjiet kbar f'Santa Luċija filwaqt li 31,000 euro oħra ġew utilizzati fuq xogħol ta' manutenzjoni fuq 6 binjiet fl-istess lokalità. Dawn apparti 7 blokok li fi żmien li ġej ser ikollhom lift installat bħala parti minn skema kofinanzjata minn fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali, Rodrik Galdes, stqar li fl-inħawi tal-lokalità kien hemm madwar 30 gallerija li kienu ta' periklu, iżda bis-saħħa ta' din il-ħidma mhux biss saret manutenzjoni iżda sar ukoll xogħol ta' tisbieħ mal-faċċati u l-bjut bilan li l-binjiet tal-gvern jingħataw xejra ġdida. Galdes saħaq li permezz ta' dan il-programm ambizzjuż ta' riġenerazzjoni tal-oqsma tad-djar, il-familji se jgħixu komdi f'housing estates dejjem aktar moderni u siguri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.